Malta mhijiex fost l-aħjar fejn jidħol l-immaniġġjar tal-iskart, però tinsab fi triq it-tajba u qed tagħmel progress. Kliem il-Kummissarju Ewropew Carmenu Vella fi żjara fil-proġett tal-Allis. Proġett ta' 59 miljun euro immexxi mill-Waste Serve. Vella innota li għal dan il-proġett Malta qed tagħmel użu minn 26 miljun euro f'fondi Ewropej u pajjiżna jista' jikseb iżjed fondi biex tineleb il-problema tal-iskart. Barra minn hekk f'Ġunju mistennija ssir konferenza biex ikunu identifikati modi kif pajjiżi bħal Malta li jaffaċċjaw sfidi mhux żgħar isibu sapporti kbar. Il-pajjiż qed jagħmel minn dak kollu li jista' qed naraw u qed inħossu bidejna hawnhekk proġett li miexi fid-direzzjoni tajba u nisperaw li jkollna iktar proġetti li jindirizzaw din l-ixxu tal-iskart. Vella għamel enfasi li l-iskart jista' jitqies ukoll bħala riżorsa kif inhu l-ħsieb tal-proġett tal-Allis li jista' joħloq ammont ta' enerġija elettrika kif ukoll kompost. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat qal li hu ta' sodisfazzjon li x-xogħol f'dan il-proġett li hu l-ikbar wieħed li għaddej bl-għajnuna ta' fondi Ewropej miexi kif ppjanat u mistenni jinfetaħ iktar tard din is-sena. Biex bekk ma kienx hemm telf ta' fondi Ewropej li seta' jlaħħaq il-miljuni. Innota bi pjaċir l-isforz tal-Kummissarju Ewropew Carmenu Vella biex jippromovi l-ekonomija ċirkolari, jiġifieri li jingħaraf u jkunu użati riżorsi bħall-iskart. Għaliex l-ekonomija ċirkolari ta' tispinta mhux biss il-qasam tal-ambjent, issaħħaħ il-kompetittività u anki s-saħħa l-ekonomiji tal-pajjiżi. U hekk tinħadem f'mod tajjeb u għaqli kif jiena konvint li se jagħmel fil-consultation paper li se joħroġ fil-ġejn qarib, naħseb li għandhom igawdu l-pajjiżi kollha, jekk igawdu l-pajjiżi kollha Malta għaliex le.